B'investiment ta' 50 miljun euro, il-Bank of Valletta, b'kollaborazzjoni mal-Bank Malti għall-Iżvilupp, nieda l-iskema SME Invest, imirata lejn intrapriżi żgħar u medji li qed jippjanaw proġetti ġodda ta' investiment kapitali. Din l-iskema tipprovdi aċċess aktar faċli għal finanzjament tal-SMEs permezz ta' rekwiżiti mnaqsa l-garanziji u inqas spejjeż ta' finanzjament. L-intrapriżi jistgħu japplikaw għal finanzjament bankarju sa massimu ta' 750,000 euro, b'rata ta' imax attraenti ta' 3.5%, 2% inqas mir-rata tas-suq. L-SMEs huma l-motur tal-ekonomija, naturalment iktar minn 95% tal-kumpaniji Malta huma SMEs. Allora naturalment inti l-iktar li tiffoka ma fuq daw li jipprovdu l-iktar tkabbir fl-ekonomija ta' Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan huwa jum sinifikanti u importanti ħafna għal pajjiżna, hekk kif jixed it-tkabbir tas sistema bankarja ta' Malta. Qal li llum qed jinqata' l-frott ta' idea li nibtet 4 snin ilu, meta brida politika u kapital ftit xhur ilu twaqqaf il-Bank Malti għall-Iżvilupp b'mod li qed jaħseb għall-futur. Hawnhekk irringrazzja lil bosta partijiet involuti fosthom lill-Gvern Ġermaniż li provda l-għajnuna teknika biex illum għandna dik li sejjaħ bħala istituzzjoni b'saħħitha. Qal li dan l-investiment juri l-potenzjal kbir li joffri l-Bank Malti għall-Iżvilupp li fi kliemu se jħalli legat qawwi fis-snin li ġejjin. Il-Prim Ministru spjega li l-Bank Malti għall-Iżvilupp se jipprovdi garanzija ta' 10 miljun euro f'manifestazzjoni ċara tal-għan ewlieni tiegħu li jikkumplimenta l-banek kummerċjali u jaħdem fis-sħubija mal-banek lokali biex jattira aktar investiment ġdid. B'injezzjoni ta' 10 miljun euro nistgħu naslu għal effett fuq l-ekonomija ta' kważi 100 miljun euro. U li kumpaniji speċjalment dawk żgħar net mhux ħajkunu qegħdin jiġu mitluba daqstant proprjetà jew affarijiet oħra biex jagħmlu bħala collateral biex jagħmlu tajjeb u ħajkollhom aċċess għal rata ta' imax li tkun aċċessibbli ħafna għalihom ta' 3.5%. Dan huwa l-ewwel wieħed minn dawn il-programmi li ħajkun qed jitnieda mal-banek lokali u rrid inkun hawnhekk flimkien mal-Ministru tal-Finanzi sabiex nuru kif qed nibnu istituzzjonijiet f'pajjiżna li ħajselvu għall-futur. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li permezz ta' din l-iskema iż-żewġ banek rispettivi urew li xogħol li jagħmluh banek kbar u internazzjonali kapaċi jagħmluh banek Maltin ukoll. Intant, l-intrapriżi żgħar u medji kollha huma eliġibbli li japplikaw u jistgħu jagħmlu dan f'kull fera jew ċentru tan-negozju tal-Bank of Valletta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.